Hannah Giacchino, tfajla ta' 21 sena li rrappreżentat il-lokalità ta' San Ġiljan f'Miss Malta. Hija żagħżugħa li se tirrappreżenta lil pajjiżna fil-konkors ta' żbuħija Miss Earth li żewweġ żbuħija ma' temi ambjentali. Tkellimna magħha fit-tmiem il-ġimgħa li ġiet inkurunata b'dan it-titlu prestiġjuż u staqsejniha x'ħasset meta tħabbret rebbieħa. Għadni ma nistax nemmen, ħassejtni vera ferħana u bkejt bil-fer u qed inħossni eċċitata ħafna. Hannah taħdem bħala Learning Support Educator u għandha passjoni kbira għad-drama u l-kant. Fil-ħin liberu tagħha tħobb issiefer u tiltaqa' ma' nies ġodda u propju b'din l-esperjenza qed tħares il-qudiem li tkompli tikber b'mod personali. Nixtieq li nibqa' nikber fil-konfidenza u vera ċitata jien vera nħobb insefer u l-fatt li nirrappreżenta l-pajjiż tiegħi vera gburija. Din kienet l-ewwel avventura ta' Hannah fid-dinja tal-immodellar u appellat biex kif rabbiet il-konfidenza u daħlet għal din l-isfida ħadd ieħor jagħmel l-istess. Il-messaġġ tiegħi hija biex in-nies qatt ma jaqtaw qalbhom u meta jkollhom opportunità jagħmluha u ma jibżawx. Il-kompetizzjoni Miss Earth se ssir fil-Filippini f'Ottubru li ġej u se tara l-parteċipazzjoni ta' bejn 80 u 90 tfajla minn madwar id-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.